Jumejn wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat inkixef li rċief arloġġ b'valur ta' aktar minn 20,000 euro bħala rigali mingħand Jorgen Fenech u ħareġ stqarrija li fija ma ċaħadx li jaċċetta dan ir-rigal. Fil-fatt il-mexxej Laburista li kien imsiefer mhux biss ma weġibx għal mistoqsijiet tal-Avin Malta qabel ħarġet din l-istorja iżda lanqas ċaħada wara li ġiet ippubblikata. Fl-istqarrija Joseph Muscat ma jagħmel xejn ħlief jattakka lill-midja li qal li hija manipulata u jilagħba tal-vittma billi jgħid li hu qed jiġi attakkat, imma fl-ebda mument ma jiddikjara li mhux vera żamm dan ir-rigal. Il-valur tar-rigal ta' Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia huwa stmat li żdied sew għaliex jifforma parti minn edizzjoni limitata. Minnhom ħarġu biss 25 b'dak mod li l-Muscat ikun in-numru 17, ironikament l-istess numru tal-kumpanija 17 Black. Malli ħarġet din l-istorja ħafna nnutaw li l-episodju seħħ biss sena wara li Muscat ħareġ b'attakk sfrenat fuq l-eks Ministru Tonio Fenech għax kien irċieva arloġġ tal-lira. Dan huwa dak li Muscat kien iddikjara f'attività politika fir-Rabat fil-kampanja elettorali ta' sena qabel. Ministru tal-Finanzi irċieva fid-dar tiegħu ftit wara illi sar Ministru responsabbli mill-Lena Malta rigal ta' mill-inqas li jiswa mill-inqas 5,000 euro u dak ir-rigal issa jrid jispjega għaliex ma ddikjarax, jrid jispjega għaliex ħadu u jrid jispjega x'kien mistenni li jagħti lura jew xta' lura għal dak ir-rigal. Joseph Muscat qatt ma żvela din il-ħbiberija ma' Jorgen Fenech li waslitu biex jirċievi rigal tant esklusiv u ta' valur. L-istess bħalma qatt ma kien żvela li siefer ma' Jorgen Fenech. Fil-fatt din kienet it-tieni storja fi ftit jiem li kixfet lil Joseph Muscat. Dan wara li kien żvelat ukoll li Jorgen Fenech siefer għall-istess tieġ tas-sit tal-Bank Pilatus għali Sadir Khashemminejad li għalih attendew ukoll Keith Schembri u Joseph Muscat. Waqt li dawn l-istejjer qed joħorġu f'dawn il-jiem, Jorgen Fenech talab il-maħfra presidenzjali ġimgħat ilu, fost oħrajn kien semma li għandu diversi stejjer xikxef, inkluż dwar il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-fatti kollha qed jindikaw li Jorgen Fenech jaf kollox fuq Joseph Muscat u Keith Schembri u għandu biex jikxef dwarhom, iżda t-talba tiegħu ġiet miċħuda mill-kabinett ta' Joseph Muscat.